Il-ġimgħa tal-Mediterran Film Festival skont fil-Gafa ġiet tiswa 14 miljun euro. Iżda skont il-Ministru Bonnici ġiet tiswa 5 miljuni. L-istess bħas-sena ta' qabel. Festival ta' 9 tiem kien bej wieħed u ieħor bħal dak tas-sena illi għaddiet. B'mod komplessiv l-investiment huwa ta' 5.4 miljun euro. Din hija xi ħaġa li jiena diġà kelli opportunità nitkellem dwarha. In-nefqa ma kienx 14 miljun euro, in-nefqa kompluta. Diġà weġibtek illi l-investiment huwa Nefqa. L-investiment li aħna poġġejna biex isir dan il-festival huwa propju kif għandi kif weġibtek ftit tal-sekondi ilu. Neville Gafa kienet jallega li ntefqu flejjeż kbar f'sigarri u xorb tal-ifjen kwalità f'serata ta' diversi tnubiet. Però il-Ministru qal li n-nefqa ma kienx dik li qal l-esponent laburista Neville Gafa. Bil-Ministru Bonnici spiċċa jgiddeb dak li qed tgħid il-faxxa estremista ta' Gafa u Jason Mikallef. Neville Gafa kien qal ukoll li l-ġimgħa tal-Film Festival kienet porkerija li kulħadd qed jitkellem fuqha u qal li din kienet ġimgħa ta' estravaganza fil-Forti Rikas li jeħtieġ 200 miljun biex jiġi restawrat. Jason Mikallef min-naħa tiegħu kien qal li b'5 miljun euro minn fondi pubbliċi kienu jsiru 20 spettaklu nfila fil-Belt Valletta tal-Lejlet l-ewwel tas-sena u żewġ Eye of MTV konsekuttivi fuq il-fosos.